40 anzjan u anzjana minn Raħal Ġdid qed jiltaqgħu ma' grupp ta' tfal ta' bejn 8 u 9 snin biex jaqsmu l-esperjenzi ta' xulxin flimkien. Dan billi tfal jgħallmuhom kif jużaw it-teknoloġija u l-internet u l-anzjani jaqsmu magħhom esperjenzi passati ta' kif huma kienu jqattaw ħinhom meta kienu żgħar. Waqt attività organizzata minn Skola Sajf fil-Kunsill Lokali ta' Raħal Ġdid kien enfasizzat li meta jinqasmu l-esperjenzi ma' xulxin jitkattru l-imħabba u r-rispett bejn il-ġenerazzjonijiet. Biex nallem l-anzjani fuq it-teknoloġija huma ħejluni kif kienu jilagħbu ta' kienu żgħar huma. Konti li excited biex niġi u għallu biex norrihom ħafna logħob, rejthom il-bowling, kellhom logħba ma nafx jekk ma veri sabiħa u kont qed norrihom ix-xjadi tal-baxix u s'issa mal-anzjani li ltqajt magħhom jafu jużaw it-tablet jew m'għandhomx idea kif jużaw? La min jafu u min ma jafx. Kif saru l-anzjani stess, attivitajiet bħal dawn jgħinuhom mhux biss jitgħallmu kif jużaw it-teknoloġija, iżda anki jifhmu aktar lill-ġenerazzjoni tal-mexxejja ta' għada. Ġejna hawnhekk issa biex forsi nibdew nitalmu u dan, issa jkollna xi courses ukoll hawnhekk. Jgħalmuk dejjem, ħaġa tal-iskantament għax jien għandi neputija li żar waħda għandha 6 għadha kemm għalqithom u tiskanta kemm tgħidli affarijiet. Jien għandi żewġ neputijiet, ġifieri dejjem inkabbal għalfejn għax neputijiet tiegħi għadhom daqsxejn żgħar fortu u tgħinni biex nifhem il-ġenerazzjoni ġdida aħjar, speċjalment dal-lob teknoloġiku li għandhom hawnhekk. Is-Segretarju Parlamentari Ġustin Karwana tenniet kif proġetti bħal dawn iqarbu l-ġenerazzjonijiet lejn xulxin. Fakret kif pajjiżna ndura ta' għolja ta' anzjani li jużaw mezzi ta' midja soċjali u għaldastant attivitajiet bħal dawn żgur li jservu ta' ġid, anke fid-dawn li l-anzjani għandhom irwol importanti ħafna fit-trobbija ta' tfal.